Tnediet kampanja dwar l-ispeċi Aljeni fl-ibħra Maltin b'kollaborazzjoni bejn il-Ministeru għas-Sajd u l-Università ta' Malta bil-għan li tindirizza u iżżid l-għarfien dwar iż-żieda tal-ispeċi Aljeni li jħallu impatt fuq il-biodiversità fil-baħar li jdawwarna. Il-Professur u r-riċerkatur tal-Ġeoxjenza Deidun spjega kif ir-riċerkaturi li fil-Baħar Mediterran hawn 1000 speċi Aljeni fil-waqt li fl-ibħra Maltin hawn mal-wiet speċi. Daw speċi li deħlin il-ħin kollu, mhix xi ħaġa li nistgħu waqfuha, deħlin kif jidħlu mal-vapuri, l-kbar jiġifieri f'żaqhom f'dak li ngħidulu il-ballast water, l-ilma ta' zavorra, jew jidħlu waħlin mal-vapuri stess, jew jomu minn ġol-kanali, jew anke xi drabi mill-akwarjum industry, mill-industrija tal-akwarji. Allura importanti li iktar ma ninvolvu stakeholders f'dil biċċa tax-xogħol, f'dil l-inizjattiva, ovvjament iktar ikollna suċċess. Madankollu fl-aħħar 30 sena ġew innutati l-aktar. Ir-ritmu żdied ħafna. Għaliex? Għax il-baħar Mediterran qed jisħon qed jiġi jiġbaħ dawk l-ibħra tropiċi minn fejn ġejjin dawn l-ispeċi. Jiġri dawk ħafna speċi ġejjin mill-Oċean Paċifiku Indjan li huma oċeani sħan u l-Mediterran ħabba tibdil fil-klima iktar u iktar ma jmur iktar qed jisħon u ovvjament fejn qabel dawk kienu jidħlu jmutu għax il-baħar kien kisaħwis issa tgħixu hawn ikatru u ovvjament jirriproduċu. Fil-konferenza tal-aħbarijiet fl-Università ta' Malta, prorettur il-Professur Baldacchino qal li din il-kollaborazzjoni turi l-importanza tar-rabta bejn ix-xjenza u t-tagħlim. Fil-waqt li Dr. Sajd saħqet kif is-sajjieda jipprovdu informazzjoni valida għaliex huma jkunu fuq il-baħar u jiltaqgħu ma' diversi speċi. Intant, il-Ministru għas-Sajd Anton Refalo tenna kif f'pajjiżna rridu nkomplu nifirxu it-tagħlim dwar is-sajd. Il-kampanja fonti ta' tagħlim. Kif rajna għandek inti taqit ma' xulxin bejn minn naħa waħda għandek inti xjenza minn fejn toħroġ l-innovazzjoni u r-riċerka, minn naħa l-oħra għandek it-tagħlim, minn naħa l-oħra għandek is-settur tagħna, propju s-settur tas-sajd. Fejn hemm importanti wkoll li kollok l-innovazzjoni u r-riċerka.